dan ħares l-isfel, sa tant għadni ma ħassejt xejn, għax kienu għadhom qed jaqbdu t-tajt, u nħares l-isfel u nara saqajja, żewġ vampinar, żewġ flames sirġin minn saqajja. Jekk kont tistaqsini x'in il-ħolma tiegħek, ma kontx sa ngħidlek television. Jien kont make-up artist, jien għalkemm kont 15 kont diġà bdejt nittgħallem, kont bdejt nistudja l-make-up artist ta' 15-16 jiena kont nagħmel il-make-up strateġijiet. Kif ngħid insellmilkom qisu loġieħ ta' rasmur. Kif appena ngħid? Tinsa. U nirringrazzjakom u nerġa' narakom għada. Bum! Dejjem u ma kellix biex nixxieħ da soft drink, kont nixxi wieħed niftakar filgħodu, nżidu bl-ilma biex forsi ma tafx kif nġebdu matul il-ġurnata. Dita li kulħadd jirremetti, skużawni, jaqla fuq il-medja soċjali li jħoss mingħajr ma jirrealizza dak li jkun in-naħa l-oħra. Minn xi xaddej fl-ixkun il-mapli. Iva. Inti inta television. Ija. Which is sweet, għatu pjaċir bijom. Isma' jek ma mhux hekk. għalija. Stephanie Spiteri, il-mistiedna li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.